Eja, nsajru flimkien, ċe tarawni insajjar. Naħseb l-les. Ejjaħħa, niekulħħa. I'm going to try and spice it up a bit. Hello! Palsa 26. Ma filmjajt xej, għadni l-lum xej. Għadni kif nġim xol 20 minuti ilu dak tip għax bqaj sejra nixtri wara u domt naqra xol għax kelli ħafna x'namillu. Lafħaw meta kondet naħseb namil vlogmas date night u lejn ix-xiri għax ġemru probably kun relax ix-xol għax nkun probably l-estate ħafna mit-tasks tas-sena hekk. Le, bħalissa extremely busy, qed nipprova nissil proġett sal-aħħar tas-sena. So, kollox ma kollox, u onestament vera ma nġibtu mur il-ġim. Imma l-lum hija case ta' disciplina milli motivazzjoni. Vera bard barredin. Ħafna bard, ħafna rieħ. L-lum vera kienet mdoħdem dawk il-ġranet fej nixtieq fej xtaqt li għandi electric bike. Kien ħafna rieħ u kienet super annoying biex issuq ir-rota on the way għax-xogħol u lura u kull fejn mort. Ħammur il-ġim, illum ħaniġri, ma tantx nħoggos niġri fuq it-treadmill to be honest, imma ta' nitfa' vlog u l-ħin jgħaddi malajr. Din ħatkun probably l-unika ġirija tal-ġimgħa għax m'għandix ċans imur niġi darb'oħra. Inkellimkom meta nġu wara l-ġim għax irid insajjar. U llum taf x'irdu nagħmlu Spotify rap għax għadna ma żilniex. Ma ftaħniex insomma. Ma tixxejjax ma nista. Le għan ixtarjaħ. Uwejja. Għan ixtarjaħ. Għax ħajkun hemm lil dikina, mela. So, wasalt l-ura d-dar mill-ġim u l-ħsilt. Sar naqra ħin diġa u għadna ħanibda nsajjar bħalissa 28. Xaġa vera funny li qabel ma bdejt vlogmas u bdejt nipprepara l-vlogmas li lejla ħar ta' Novembru ħanipprova nlesti xi dishes li nista' nifriża biex waqt vlogmas ma tantx ikolli għalfejn nsajjar. U meta saqsejtkom x'tixtiequ taraw, ħafna nies qaluli li jieħdu gost ħafna meta insajjar. U jiena meta smajtek qed illallu, ġifieri jiena qatt noqgħod nipprepara l-ikel biex nifriża biex ma nqgħodx insajjar matul il-ġimgħa u n-nies iridu jarawni nsajjar. So illum peress li ma tantx kienet ġurnata eventful, nsajru flimkien, ċe tarawni insajjar. Ħanamel dish illum li mhux ħansegwi riċetta, nipprova nivvinta ħjien tipo, u ngħid il-verità naħseb qatt ma għamilta di, qatt ma provajt nivvinta dish. Nivvinta bżomma probably it's been done u ektax xi ħaġa vera sempliċi. Imma jiena normalment dejjem insegwi riċetta sakemm imbagħad ovvjament nidraw nqaf insegwiha u mbagħad tibda żżid iktar l-ewwel elementi u hekk. Imma s-sob dejjem nsajjar xi ħaġa ġdida għax insegwi xi riċetta. Jekk rajtu xi żewġ videos mill-tfajt, rajtu li għamilt chicken orzo xi darbtejn minnhom. Issa dak huwa bitta imqaddet. Dik riċetta li jgħidula Merimi chicken orzo, konsibta fuq Google, so naf nagħmel orzo, għamilta kemm il-darba, naħseb għamilta xi 6 darbiet, so issa drajta riċetta, imma llum ħanipprova nagħmel lemon chicken orzo. Qatt ma għamiltu, ħanħawwat u nagħmel jiena bażikament kważi l-istess riċetta, imma dik ir-riċetta għandha l-paprika u tadhom imqaddet, so dawk mhux ħanagħmelhom. U minn flok ħanagħmel illumi u Italian seasoning u chili flakes, chili flakes dejjem nagħmel. Anke bżomm anke fil-florzo mbagħad kont spiċċajt żitt chili flakes għax inħobb naqra spice jena. Imma bażikament kważi l-istess riċetta just minn flok ħanagħmilha bil-lumi. Ġifieri teknikament ċertajtna ħansegwi riċetta. Tantx iġġudikawni jekk tarawni nagħmel xi żbalji. Nkun naqra stressjata meta nitfa' cooking segments għax nibża li ħanqaċċajt. Imma hija kulħadd jitgħallem mill-iżbalji xorta. So ħanibdew. Laħaqt sajjarta chicken to be honest. Qattajta biċċiet żgħar u sajjarta biftit melħ bżar u ġisfajt ħarira żgħira garlic powder u żejt ovvjament. U il-ħadd qattajt il-basal ukoll għax il-basal ġelluni nibki għax is-sikkina tagħna vera ħażina. Ħanibdew. So, kont nipprova nispjega naqra x'qed nagħmel at the same time. Ma nafx hekk imbagħad eventwalment niktib xi riċett isfel, però mhux ħanoqgħod niżen l-affarijiet u hekk just ħamorru. Imma ħanibda billi insaħħan naqra żejt u butir fuq it-taġen. Issa mhux ħanxell extractor għax inkella naħseb hemm ħafna sorbju u ma tantx nistama. Naħseb hekk tajjeb. So, jekk qed taraw nagħmel ħafna ikel mhux għal darba da nikluh multiple times. Ta' jinħal il-butir ħanitfa' il-basal. Issa darba kont qed nara cooking video ta' xi riċetta u il-persuna insomma qalet li ma l-basal titfa' naqra melħ għax apparently when you saute
onions, insomma tisaqli l-basal insomma. Joħroġ iktar il-flavor jekk titfal meħ magħhom. So illi nuża dawn metodu minn mindu tajda fil-video. By the way, naf li għandi xari mizzel aħjar intellaw, pero għadni kif naħslu u nixtiequ jinxef. Kif għet nsajra n-nis li ġibru forno. Sajk tarawni namel xi steps mux kif suppost, again. I mean, ejdu li fil-comments tax nħubost nitallem imma t-ġudikawniex. Saħan ħarira. Flakes. Biex jabdu s-sulluzzu Daniel, għax Daniel kull darba li namel xadan spicy. Jabdu s-sulluzzu. Naħseb ħanamel xie. Chicken broth. Nħallu nisuq għal xi spost. Għawak għaw miktub minuti. Nibdew. Neħu naqra imbarazz. Għax inkalla jgħidu ma' chefs. In the meantime, waqt li qed isir ħanfok il-lumija, ħanitfa' ftit xhur tal-lumija u mbagħad naslu naqra żgħira wkoll. Baqalu suppost 2 minuti, pero għadni qed naraw naqra wisq likwidus. Basta naraw forsi nħallu ħna iktar. Jafax bdejt niftħu naqgħu wkoll inħawdu. Imbagħad malli jsir nitfgħu il-krema mhux kollu. 250 ml nagħmlu jisu ftit iktar minn nofsu. Il-parmiġġan, il-parmiġġan tal-lidl. Eżin parmiġġan dak nagħna kodon. Nitfgħu daw li teljinnaw. Mix herbs illumi mhux ħanitfgħu kollu għax naħseb ikun wisq. Naħseb l-ewwel nipprova a few squeezes minn di. Nitfa' naqra l-oxtra wkoll demmek. U chicken ovvjament ukoll. Ukoll l-ispinaċ, nsejt li għandna l-ispinaċ ukoll għal-madi. Alright, lek xili qed jidher li nxtorob sew l-ilma, so naħseb alright. Ħanduqu. Nurikum na. So bħalissa tiderek, naħseb, to be honest, sajt nitfallu na' inqas ilma. Mux ħataraw li jissa. Jider ek. Issa intukom il-verdet la nikluħ. Erba pistax bil-bita. Thank you. Jider tajjeb. Bazzikament dal-platt tiegħi. Dal-platt ta' Daniel. Fejħan itfak. Għamek mill-ħwejġ. Ħani ġeħdek. Ejja, niekol ħa. U ġudikani għaj li naqrax kif kont tamlu aħjar. Tajjeb, proset. Mux intomu l-lumi. Mux intomu. Tajjeb. Anka rriħa, tejlek li l-lumi. Naqġobu ankiku. Fuq. Tar, mur rriħu. Mux ma jintijem l-lumi. Intujem. Tajjeb ġi, ma ġiex overpowering ħafna ma. Anka l-ordu ma ġiex jizu bżir. La, dik Għax bejt nibżal ħajġi jisu bżir. Mux ħajjeb. Sama, għaġobni. Issa nħallilkom bejwħat uħor il-riċetta isfel, fil-description. Again, mux ħajkun kollox eżatt, għax maqax nizen kollox fil-orzo bejwħat uħor u chicken. Imma ħallilkom emmek. Ħaniklu, mbatt nkellmukom wara. Oh, I'm back.
ħanarf ħem podġikom, jekku ma s-sidra. Baskament l-lum sinterklass, allura mill-lum kifet f'xi video fil-passat, id-daċ jibdew zejnu, u xol insomma tefaw s-sidra. U ma li tħadlu fiċi dal-ħodu b'għajtek. Għax vera grandjuża u sabiħa, u buqajtna ħazina xi s-sidra tijaj. Mux kera tal-qalbi, imma xej speċjali. I'm going to try and spice it up a bit. U dal-axħar fil-ħwienet qed nara jisa trend li jitfaw jisom ċfuf. Issa forsi nitfa' ritrat screenshot ta' Pinterest post għax kont qed nitkellem ma' waħda Maltija li tara l-videos insomma. Qed suġġerit li nagħmel jisu ribin kbirek ma' s-sidra, imma peress li ma' s-sidra tiegħi żgħira. Ir-ribin naraħ wis tradizzjonali dak ir-ribin hekk li jdur madwar s-sidra kollha u tiegħi mhix tradizzjonali s-sidra, imma fil-ħwienet hemm trend ta' ċfuf bil-velvet ma' s-sidra. Tix ma' najr online biex nara mi fiħan ixtri minnaw minn Dejn Boss u actually ħejma kellu. So, xtrajt daw, xtrajt irqa u ħoxni nħalli su jkun hemm varjetà. Da l-abjat tan nutcracker u l-gold probably nħalli ħal-regali. Ħan prova nara it-tul l-ewwel ta' kemm irid tkun twil issa probably l-aħdar, to be honest. Mhux ħajspikka daqshekk. Naħseb iktar kien jispikka ma' xi siġra bajda. Ma wija dan għanna. Ma kellhomx naqaf anki colors hekk bħal xi roza jew xi orange. Ħa nitfakom x'imkien u nara fejn nista' our couples night. Jiena nagħmel is-siġra u dan jilab FIFA. For a change. Mim il-bot tidher ħelwa. Naħseb ma tidirx ħażina. Ħanprofa nagħmel l-oħra x'imkien hemm fuqek, ħalli mbagħad nagħmel iż-żgħar ikunu naqas scattered. Jien it-tieni waħda. Issa fil-każ immexxi naqa' il-boċċi biex ikunu spazjati aħjar, imma naħseb tajbek u qed timtela naqa'. Nagħmel timelapse u nagħmel kollox u nurikom fl-aħħar. Okay, lesta. Please tuni honest opinion fil-comments. Zenir għalli kera u li moġbuħ xu vera korroħ. Twal wis. Ma dak il-punt tagħhom li jkunu twal biex jimlew is-siġra. Jiena oġbuni insomma. Please sajdu li x'taħsbu kunu onesti mhux ħanħu għalija. To be honest kienu koloriti ġifri mhux ħomor u ħodor nippreferihom. Imma siġra tal-milli tek suppost tkun mimlija mhux vojta, inkella tiġi boring. Ejja. L-10 kwart għamtu għadna għadnija. Ftaħta jena u sibġimet. Dixini. Kannella. Ejja mpartu għadit. Ġid vera. Ejja ħoġu riga, unkejlu l-miligwa. U li rajna ħada jinta. Ejja ħoda jena taġobni. Fil-nof liwa. Zom, qabel ma naqtaw. Illum sinterklass. U x-xogħol tawna chocolate letter. Biex nara kemm inħobbok ma ftaħtix biex niftaħha miegħek. Ġabalna di xogħol. Milk chocolate. Kulħadd jikolla quddiem ix-xogħol u jiena ma ftaħtix, naqa. Ħattulhom dak il-basket li provajna l-bieraħ. Iwa bil-ħaq dak li kienet ħażin il-bieraħ it-tajtaj. Oġobhom? Belawħ. Pero tu bifer qalu li għamilna ħażin ħadna ta' Albert Heijn mhux fresh minn bakery. Ma di chocolate letter, S for Sinterklaas. Ma kieku fresh ma jkunux xujid. Ix-xogħol kien hemm min mhux biċċajt, kil di sħiħa ta' literalment in one sitting. U jiena like kemm nixtieq nikolek. Mela min jikoltom pux waħdu. Da. Le, mhux għax ħnieżer ma kemm nixtieq ma jimpurtanix hekk daqshekk fuq kaloriji. Tajba. Bux xikola waħdi. Ħaf daqqa. Daqsek. Naħna nirfaw. Mux laqwa xikola tal-għaddoqt ma tajba. Le, l-intu għek t-tjebu l-Cadbury. Daqsek. Good night. Good night. Anyways, jiena għandix namel, ħan ixalli l-laptop ġo xertu. U rritin l-esti xaħara. Not work related, imma not YouTube related ġifi għanqas. Forsi ġarba nidilkom fuqa. Issa I will ask permission jek mistax nitkellem fuqa fuq l-long. Thanks again tal-rajtu tal-video. Once again kienet ġurnata normali u basic.
xejta barra minnaw, imma I will make up for it fil-weekend. Ħafna għaluli kif ġaħet li jħobbu jaraw baking, cooking u min jixtieq jara baking ta' ikel tal-miliet Malti. And that's coming very very soon. Ġifiri stennew naqra kunu paċenzjużi imma it's coming. Dak kollox, il-lejli tajjeb, il-ġurnata tajba jew bonġu għax hawn min jara dal-video l ħaġa fil-ħodu apparentament għax għaluli batuli l-messaġġi u batuli u għaluli fil-comments ukoll. So ciao ciao, good night u narakom għada.